Il-preparazzjonijiet huma fl-aqwa tagħhom għall-Earth Garden 2017 li din is-sena se jsir bejn il-ħamis l-1 ta' Ġunju u l-Ħadd 4 ta' Ġunju. Din se tkun il-11 sena li l-festival se jiftaħ il-bibien għall-pubbliku u se tkun ukoll l-ikbar edizzjoni li qatt saret. Dan wara li Earth Garden kien ivvutat bħala wieħed mill-aqwa 15-il festival fl-Ewropa. Din is-sena l-novità se jkunu sit tal-ikkampjar addizzjonali Electronic Sphere tiġi rilokata għal parti mill-isbaħ tal-park, Music Playground Jamming, post ġdid għal Healing Fields, żona elevata bħala wine bar, Strawberry Hill, jum iktar għal festival u aktar minn 100 artist li mistennija jiġu Malta għal dan l-avveniment. Attrazzjonijiet oħra li huma sinonimi mal-festival huma Ethnic Market, Fun Park għat-tfal u l-Enchanted Forest li naturalment se jkunu preżenti anke fl-edizzjoni ta' din is-sena. Il-bibien għal dan il-festival jiftħu nhar il-ħamis l-1 ta' Ġunju fis-6 ta' wara nofsinhar bil-biljetti jibqgħu disponibbli għal beħ mis-sit elettroniku ticketline.com.mt jew minn ħwienet magħżula. Għal iktar informazzjoni u programm tista' żżur earthgarden.com.mt. Tfal taħt 12 sena akkumpanjati minn adult jitħallew jidħlu fil-festival b'xejn. Klieb huma milquwa ħafna iżda jeħtieġ li jinżammu fuq lix u s-sidjen għandhom dejjem ingħatfu warajhom.